L-attività politika taħt it-tinda f'Ħaltarċin kienet indirizzata mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista fuq ir-Raba Distrett. Fl-intervent tiegħu id-deputat Jason Azzopardi qal li pajjiżna għandu Prim Ministru li meta semmilu l-Christian Borch jibża u jsir superfiċjali Prim Ministru li qed jibqa' ma jiddeċidix. U qal li bi Gvern Nazzjonalista self-employed se jmur aħjar u anke l-ambjent se jitjieb. Il-kandidat Ivan Bartolo semma kif diversi familji jinsabu fil-faqar bi Gvern Laburista li mu qed jagħmel xejn biex jgħinhom u qal li quddiem dan kollu hemm bżonn gvern ġdid biex kulħadd ikun jista' jgħix b'mod dinjetus. Min-naħa tagħha Bernice Bonello qalet li bil-vot tiegħu il-poplu se jkun qed jażel id-destin għal pajjiżna għażla bejn gvern li jibqa' itappan ir-reputazzjoni ta' pajjiżna u gvern ġdid nazzjonalista li fiċ-ċentru tal-politika tiegħu għandu lill-familji, il-ħaddiema, il-pensjonanti u l-żgħażagħ. Il-kandidata Doris Borch qalet li l-Partit Nazzjonalista minn dejjem kien viċin il-poplu minn dejjem ħadem bisħieħ sabiex il-poplu jkollu l-aħjar, għal kuntrarju tal-Gvern Laburista li baqa' ċass quddiem il-problema tal-għoli tal-ħajja. Stefan Karwana tkellem dwar kif il-Partit Nazzjonalista minn dejjem kien pionier fis-settur tal-edukazzjoni, partit li għandu viżjoni fit-tul għal Malta u Għawdex u għatenna li rridu naħdmu fl-imkien sabiex nagħtu l-aħjar għal pajjiżna. Il-deputat Kan Mifsud Bonnici qal li hemm bżonn li jkun hemm ħidma internazzjonali sabiex il-konflitt bejn ir-Russja u l-Ukrajna ikun solvut. Huwa saħaq li l-Partit Nazzjonalista huwa il-futur tal-bidla li pajjiżna għandu bżonn, partit tal-irġolija u tal-verità. Min-naħa tiegħu Mark Anthony Samut saħaq li l-Partit Nazzjonalista huwa l-partit ta' naħa t'isfel ta' Malta u appella biex fis-26 ta' Marzu il-poplu jivvota għal Partit Nazzjonalista li ma jimpurtax jekk intix aħmar jew blu, iżda partit li jimpurtaħ biss li l-individwi jieħdu dak li huwa tagħhom bid-dritt. Il-kandidata Julie Zara qalet li l-għażla għandha tkun għal Partit Nazzjonalista li jrid isem Malta jitla il-fuq b'viżjoni ambizjuża ħafna. Hija qalet li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem favur is-settur edukattiv, favur l-artisti kif ukoll se jibqa' jaħdem biex is-saħħa mentali tkun ta' priorità.